Ir-rieda tal-poplu dakinhar tad-9 ta' Marzu 2013 trid tkun rispettata. Fuq dan il-prinċipju, il-Gvern se jkun qed jappella mis-sentenza li ngħatat mill-Qorti Kostituzzjonali. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat, meta l-ħadd filgħodu fiż-Żurrieq, tkellem dwar id-deċiżjoni tal-ewwel qorti li tagħti żewġ siġġijiet lill-Partit Nazzjonalista. Ridu naraw u nissalvagwardjaw li dejjem dak li jgħid il-poplu fl-urna tal-vot, dak li jgħid il-poplu fl-elezzjoni jibqa' minn fuq. Il-Prim Ministru saħaq li huwa d-dover tal-Gvern li jappella. Stqar li bl-istess raġunar tas-sentenza kieku din ġrat fl-elezzjoni tal-2008 kien ifisser li għall-Gvern għaliex il-Partit Nazzjonalista kien jiġib siġġu minn taħt. Dakinhar il-Partit Nazzjonalista kien rebaħ bel vot. Fil-waqt li d-deċiżjoni tal-qorti se tkun rispettata, il-Prim Ministru qal li l-ġudizzju tal-poplu għandu jkun manifestat fid-deċiżjoni aħħarija u għalhekk kappella biex il-poplu Malti jerġa' jagħti tweġib oħra lil Simon Busuttil. Biex il-kap tal-Oppożizzjoni li qiegħed tant jifraħ b'dak li ġara din il-ġimgħa lilkom il-Malti nuawċi ngħidilkom lill-kap tal-Oppożizzjoni toħt weġiba fil-11 ta' April li ġej. Il-Prim Ministru tkellem dwar l-iskandli li nkixfu f'dawn l-aħħar ġimgħat taħt amministrazzjoni nazzjonalista. Fost dawn hemm il-każ ta' suldat li nstab ħati li prova jagħti l-evidenza fl-2012, każ li wassal għal qtil ta' immigrant mill-Mali. Semma wkoll l-eks ministru Karmif Sud Bonnici li llum huwa kelli mewlieni fi ħdan il-Partit Nazzjonalista li kien waqqaf milli jittieħdu passi disċiplinari f'każ ieħor li fih kien miet immigrant. Semma li l-perit Toni Bezzina li ġie li l-ħaddiema tal-Gvern jiffirmaw dikjarazzjoni falsa. Il-ħaddiema qalu li kienu mbeżza li jekk ma jiffirmawx jiġrilhom xi ħaġa. Il-Prim Ministru saħaq li l-Partit Nazzjonalista irid iwieġeb. Lista jaħsel idejh billi jgħid il-poplu ġġudikana fl-elezzjoni ġenerali u m'għandniex għalfejn noqogħdu nwieġbu.